Meta tirrealizza kemm qed tgħin nies permezz tal-politika, ma tistax ma tkomplix tagħti semek għal ġid tal-oħrajn. Kliem il-Ministru għas-Saħħa l-Anzjani u l-Kura fil-Komunità Joe Cassar f'intervista li kellu ma' dan l-istazzjon. Bdejna l-intervista billi saqsejna lil Cassar li xażel il-Partit Nazzjonalista. Min twelidi dejjem għex f'kultura nazzjonalista. Però meta mbagħad ovvjament kbirt u ħadd iż-żożija tiegħi, ma naħsibx li kelli għażla oħra li nibqa' fil-Partit Nazzjonalista għaliex jien għamilt il-5th form, il-6th form u l-aqwa żmien tiegħi tal-Università taħt Partit Laburista fl-ar żmien tal-Partit Laburista meta aħna żgħażagħ ma rajna futur xejn ħlief swidija kbira. Joe Cassar sar membru parlamentari għall-ewwel darba f'Mejju tas-sena 2004 wara r-riżenja ta' Joseph Bonnici li kien intażel biex jaħdem fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Wara li kien elett fl-elezzjoni ġenerali tal-2008, Joe Cassar kien appuntat bħala segretarju parlamentari għas-Saħħa l-Anzjani u l-Kura fil-Komunità, oqsma li sar Ministru tagħhom fl-2010. Fi kliem Joe Cassar, din il-leġislatura kienet waħda partikolari. Din hija leġislatura illi forsi ftit nies jifhmu llum, però naħseb ħa nifhmu ħafna iktar tard, ġifieri fi żmien. Fejn għalija verament saru ħafna affarijiet li żammew il-Malta b'saħħitha. Żammew il-Malta bil-wifqa. Żammew il-Malta finanzjarjament soda. Tlabni jispjegalna jekk il-professjoni tiegħu ta' psikjatra tallix impatt fuq il-ħidma politika tiegħu. Meta kont tabib u meta kont psikjatra dejjem kont involut f'dik li jgħidula il-politika medika. Għax politika mhux bil-fors tkun ġo partit politiku. Il-psikjatrija bħala xelta u bħala speċjalizzazzjoni fil-qasam mediku hija dik l-ispeċjalità illi verament tolqot il-bniedem fid-dbatijiet tiegħu u tifhem li l-bniedem fl-iktar ħaġa li hija d-dbatija tiegħu. Bħala Ministru tas-Saħħa staqsejna lil Joe Cassar jekk is-saħħa għandix tieqpa' tingħata b'xejn. Nemmen minn qalbi li s-saħħa għandha tkun offrita b'xejn, anke għaliex is-saħħa hija waħda minn dawk l-affarijiet li l-bniedem għandu bżonn mingħajrha ma jistax jgħix. Staqsejna jekk jixtieq xi kompli jagħti fil-qasam politiku fis-snin li ġejjin. L-esperjenza li taqdi, l-esperjenza li inti sservi u li tgħin in-nies, is-sodisfazzjon huwa kbir ħafna. Meta inti tirrealizza kemm qed tgħin nies anke bħala policy maker, kemm nies qed jibbenefikaw, naħseb hija esperjenza li trid u ma tridx tħallik trid tibqa' tkompli tgħin. Gabriel Ellul, Net News.